Jannar u jekk inti bħal ħafna tixtieq li tibda tneħħi naqra dak ix-xaħam illi ġemmajt forsi anke fi żmien il-minit u li tittonja. Issa, naturalment dan aħjar isir fi gwida ta' coach jew coaches illi qed jgħidulek x'ħad tagħmel u kif tagħmilhom, imma aħna ħanejnuk anke pass qabel. Jekk inti tikteb iva jew yes taħt dan il-comment, fi ftit tal-ħin ħad irċievi messaġġ minn għandna biex jgħidlek kif inti sempliċiment tista' takkwista 5 kodba b'xejn e-books ngħidulhom ġifieri kodba fuq l-internet via email. Allura ħan tolbuk imbagħad l-email address tiegħek u nibatulek dawn il-5 kodba. Illi fost l-oħrajn ħajinkludu riċetti għal breakfast, lunch u dinner. Riċetti għal deserti tgħidli qed titkellem fuq fat loss deserti. Deserti b'differenza. Jiġifieri li xorta jkunu toma tajba, però ma jkunux iħaxnu daqs deserti oħrajn. Għandek ukoll ktieb dak li aħna sejjaħnilu 7 at home workouts, mela daw ħajkunu 7 workouts differenti, 7 sessions differenti li anka tista' tagħmel minn kull imkien inkluż mid-dar, u mbagħad anke daqsxejn tips fuq kif tibboostja l-metabolismu, illi by the way, billi toqgħod tikol kull satej tlieta, mhux bil-fors ħad ibboostjah. Dan il-ktieb ħajtkellem fuq verament x'inhu huma dawn il-boosters illi tant ħajamlu differenza u kodba oħrajn insomma. Mela kull ma trid tagħmel tikteb iva jew yes taħt il-comments, jekk just in case dan il-video qed taraħ ix-xerjat fuq xi grupp jew xi page oħra, ma tistax tikteb yes jew iva fil-grupp jew fil-post tal-ħabiba tiegħek li minnu qed tara dan il-video, imma trid tidħol fuq il-video l-oriġinali illi xerjajna aħna ta' New Better Life, mela ssib il-video l-oriġinali u tikteb yes u iva hemm taħt. Jekk qed tara dan il-video live, nista' nserraħlek moħħok illi dan huwa il-video l-oriġinali. Fej għandek bżonn xi problema, jew bżonn xi għajnuna, tista' anke tkellimna aħna ta' New Better Life ħallek għandek xi diffikultà xort naraw kif nistgħu nibatulek dawn il-kodba. Tejkwita xejn. Niltaqgħu.